It-tnaqqis fil-faqar u frottat kbir ta' miżuri li ħal gvern tul l-aħħar snin, filwaqt li hemm miżuri oħra li għad irid jinħass l-effett tagħhom. Dan kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet li matul l-Ministeru għall-Familja u l-Politika Soċjali esprima sodisfazzjon għal dawn ir-riżultati. Mark Musu, segretarju permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali, spjega kif hemm 68 miżura fil-budgets ta' snin 2018 u ta' din is-sena li għad irid jibda jkun ikkalkulat l-effett tagħhom. Dan għax l-istatistika nħadmet fuq id-dħul għas-sena 2017. Il-Ministru Michael Falzon spjega kif sa dik is-sena pajjiżna kien diġà għamel passi ta' ġigant il-qudiem. Il-ċaħda materjali severa, għawek kena wkoll riżultati kważi ikbar biex ngħidlek milli kellna fl-oħra, fejn qed nitkellmu hawnhekk li l-figura illum hija terz ta' dik li tlaqna biha fl-2013, tlaqna bi 43,000, illum qed nitkellmu f'madwar 14,000. Ukoll din il-figura hija l-aħjar figura li qaġġa pajjiżna llum il-medja tagħna hija nofs ta' dak li huwa l-medja fil-kumplament tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Michael Falzon fisser dwar kif dan u frott ta' viżjoni tal-Gvern li għandu l-ġlieda kontra l-faqar bħala waħda mill-għanijiet ewlenin tiegħu, tant li l-bidliet u l-miżuri meħuda fuq isma differenti il-koll waslu biex jintlaħaq dan il-għan. Kemm diversi miżuri. Kellek fuq timnet it-tapering of benefits li wassal ħafna iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, partikolarment nisa. Kellek l-in-work benefit ukoll. Kellek iż-żidiet fil-pensjonijiet li għal darba 2, 3, 4 nataw minn din l-amministrazzjoni. Wara 25 sena qatt ma żdiedu taħt amministrazzjoni preċedenti. Kellek ukoll diversi miżuri oħra forsi ma qawx direttament taħt dan il-Ministeru bħalmu child care b'xejn, bħalmu trasport tal-iskola b'xejn. Minkejja dawn ir-riżultati pożittivi, il-Gvern ser jibqa' determinat li jwettaq iktar bidliet bilha li jkompli jwieżen iktar persuni biex jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Li żgur li l-impenn soċjali se jibqem u żgur kif qal il-Prim Ministru li se jiżdiedu il-pensjonijiet u żgur ukoll li naħdmu aktar biex inkomplu ntejbu il-kundizzjoni tal-għixin tal-poplu Maltu għawċi kollu kemm hu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.